qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, gwajja r-raja li jqirdu u jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi, oraklu tal-mulej. Għalhekk dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael lir-raja li jiraw il-poplu tiegħi, intom xerrittu in-naċ tiegħi, gerrixtuhom u ma għadtux aktar ħsiebhom. Arawni, se naħseb fikom jien minħabba l-ħażen ta' għemilkom, oraklu tal-mulej. U jiena niġbor il-fdal tan-naċ tiegħi mill-artit kollha li xerrittom fihom u nreġġaħħom lura lejn il-mera tagħhom u jinnislu u joktru u nqiegħed fuqhom rajja li jirawhom u ma jitbeżżewx aktar, ma jitwaħxux u ħadd minnhom ma jonqos, oraklu tal-mulej. Araw, għad jasal żmien, oraklu tal-mulej, meta nqajjem lil David rimja ġusta li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda jkun salf u l-Iżrael jammar fi żgur u dan hu l-isem li jsejħulu il-mulej is-sewwa tagħna. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Dejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm hu jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Intħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tjieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Puti, immissa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bogħod, issa tqarribtu bis-saħħa tad-demm ta' Kristu. Kristu hu slim tagħna. U li minna t-tnejn għamel poplu wieħed billi ġarra fil-ħajt li kien jifridna il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu il-liġi bil-kmandamenti u l-preċetti tagħha. Mit-tnejn ridbek joħloq bih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid, billi jagħmilhom paċi tnejn bejniethom u jħabbibhom it-tnejn ma' Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih qeret il-mibeda ta' bejniethom. Imbaġġi jħabbar is-sliem, slim lilkom li kontu fil-bogħod u slim lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu, it-tnejn li aħna għadna bi spirtu wieħed idħul għaland il-missier. Allelujja, allelujja. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom huma jimxu warajja. Allelujja, allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, l-Apostli rġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom, ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post imwarrab u striħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dajsa weħidhom lejn post imwarrab. Imma n-nies rawhom sejrin, kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lem bil-mixi, nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. X'in niżel l-art mid-dajsa rakottra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naġ bla ma għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Dan is-16 il-ħadd ta' matul is-sena u llum ejjew immorru lura fiż-żmien lejn Iżrael tal-qedem fuq 1000 sena qabel Ġesu Kristu. Dak iż-żmien Iżrael ma kellux sultan imma n-nies ridu wieħed għax ħasbu li kien se jagħmilhom iktar b'saħħithom u għonja bħal ġnus oħra. Il-profeta Samuel qalilhom li din kienet idea ħażina ħafna, imma l-poplu talab lil Alla jagħtih sultan u dan taħ wieħed. Wara kollox, veru kienet idea ħażina għax ħafna mislaten spiċċaw veru ħażin. Dan hu li qed jifhem Ġeremija meta jikteb
Gwajja r-raja li irdu jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi, oraklu tal-mulej. Dawn islaten kienu rajja ħżiena għax ma ħadux ħsieb tan-naċ tagħhom, il-poplu, il-biċċaqi, li dan kollu jotta għalina wkoll. Meta nkunu rridu affarijiet differenti mir-rieda ta' Alla, ma nkunux ferħana. Dan ma jfissirx li Alla ħajaqta qalbu minna, lanqas minn Iżrael ma qata' qalbu. Fit-tmiem l-ewwel qari nisimgħu lil Alla jagħmel weda li jibgħat sultan tajjeb biex imexxi lill-Iżrael. Min hu s-sultan? U Ġesu. Fil-Vanġelu, meta Ġesu jilmaħ il-ġemgħa, tħassarhom għax kienu qishom naġ bla ma għandhom raj. Ġesu jsir il-mexxej tagħhom u r-raj tagħhom. U Alla li jħobb u jira l-poplu tiegħu. Ġesu mhuwiex sultan normali, ma joqgħodx jiġri bil-biss lussus jew armata kbira. Ġesu jgħallimna, jgħidilna niffukaw fuqu flok fuq ħwejjeġ li ma jagħtunix il-ferħ. Hemm bżonn inqattaw iktar ħin ma' Alla għax dan hu li jimliena bil-ħajja tiegħu. Għalkemm Ġesu m'għandux xi kastell kbir hawn fid-dinja u għandu l-Knisja bħala s-saltna tiegħu. Imagħmula minn bnedmin li jażlu jgħixu differenti. Bil-grazzja ta' Alla aħna nażlu li nħobbu lil Alla għax Alla għażel li jħobbna hu l-ewwel. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!